Mart il-Prim Ministru Michelle Muscat kellha laqa ma' Michelle Obama, Mart il-President Amerikan, fejn tkellmu dwar l-esperjenzi tagħhom. Il-laqa saret fl-Studio Museum f'Harlem. Michelle Obama stqarret li laqa bħal din saret f'Harlem minħabba l-importanza ta' dan il-post fl-istorja Amerikana. Harlem hija żona mdaqsa fit-tramuntana ta' Manhattan. Sa mill-20iet, iż-żona kienet importanti għal residenti Afro-Amerikani, kemm bħala żona residenzjali kif ukoll bħala ċentru ta' kummerċ. Michelle Muscat ħatfet l-okkażjoni biex uriet it-talent ta' disinjaturi Maltin, kif libset libsa tal-ħarir b'disin li juri s-salib Malti. Il-mezzi ta' xandir internazzjonali ffokaw ħafna mill-attenzjoni li taw lin-nisa tal-mexxejja madwar id-dinja fuq is-Sinjura Muscat. Barra minn hekk is-Sinjura Muscat attendiet għas-sitt konferenza annwali dinjija dwar l-awtiżmu. Il-konferenza kienet organizzata fost oħrajn minn Ban Sonotayek, Mart is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda. Lan tal-konferenza kien li tippromovi l-arfin dwar l-awtiżmu. Is-Sinjura Muscat kellha l-opportunità tiddialoga ma' tfal li għandhom l-awtiżmu u l-ġenituri tagħhom. Fid-diskors tagħha, Sinjura Muscat stqarret li kulħadd għandu rwol importanti sabiex jgħin lil persuni li għandhom il-kundizzjoni tal-awtiżmu. Ħareġ fost l-oħrajn li persuna Amerikana minn kull 88 tikkumbatti l-awtiżmu. L-impenn ta' Sinjura Muscat se jkompli mal-wasla tad-delegazzjoni Maltija fil-Kanada.